Waqt konferenza stampa fl-Isptar Monte Karmeli, il-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn wieġeb ar-rapport li ħareġ l-Awditur Ġenerali fl-aħħar jiem dwar l-istess sptar. Il-Ministru Fearn ma ċaħad xejn mir-rapport tal-Awditur. Ir-rapport tal-Awditur Ġenerali elenka sitt problemi ewlenin f'dan l-isptar. Fost oħrajn semma l-problemi strutturali, problemi ta' sigurtà, nuqqas ta' riżorsi umani, nuqqas ta' pjan strateġiku, il-problema ta' pazjenti li mhux postom fi sptar mentali u nuqqas ta' kura fil-komunità. Ir-rapport kien ikkonkluda li l-kundizzjoni mhix aċċettabbli li jinsab fiha preżentament l-Isptar Monte Karmeli hija r-riżultat ta' nuqqas ta' impenn mill-Gvern ċentrali fuq medda twila ta' snin lejn il-qasam tas-saħħa mentali. Dan l-istudju wera li l-Isptar Monte Karmeli u konsegwentement is-saħħa mentali f'Malta għadhom jiġu konsidrati bħala ta' priorità sekondarja. Fern qal li l-Gvern se jaħdem bi pjan fuq firxa ta' 10 snin bejn l-2020 u l-2030 u li se jkun mibni fuq tliet pilastri: il-kura fil-komunità, sptar psikjatriku ġdid f'Mater Dei u rimodernizzar tal-Isptar Monte Karmeli. Ix-xogħol fuq Monte Karmeli għandu jitlesta sal-aħħar tal-2022 u se jkun mifrux fuq iswali kollha tal-isptar. Ir-ristrutturar se jinkludi rilokar ta' pazjenti li bħalissa huma residenti f'dan l-isptar u li m'għandhomx bżonn servizzi psikjatriċi. Il-Ministru qal li waqt dan il-proċess ser isir ukoll tibdil fil-prattiċi tax-xogħol tal-management u l-ħaddiema tal-isptar.